Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub it-tielet wieħed f'din is-sejħi is-sensiela li se qed insejħula għaddu mit-triq id-dejqa. Qed nitkellmu fuq dak li għalilna Jaxua li hemm żewġ toroq waħda wiesa waħda dejqa u qed narawha invista ta' Salm 95. U tkellimna fil-programm ta' qabel dan x'inhi l-ewwel triq u għedna li l-ewwel triq hija ħajja ta' tifħir, ħajja ta' qima lejn Alla l-Missier għedna s-salmista f'Salm 95 itina raġuni għalfejn għandna nqimu l-Alla għalfejn għandna niġu nfaħruh illa li Alla huwa l-kreatur ta' kollox, Alla huwa s-sit ta' kollox, huwa Alla li m'hemmx Alla ieħor bħalu, huwa fuq l-Allat l-oħra. Għedna wkoll li jissejjaħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna u għaldaqstant din hija raġuni biżżejjed biex aħna nkunu nistgħu nfaħru l-mulej. Għandna l-fejn nfaħru il-fatt li huwa provda s-salvazzjoni permezz ta' dak li għamel Jaxua il-Messija għalina. U spiċċajnek intom tiftakru l-programm ta' qabel dan mistoqsija x'jiġri minn dawk illi ma jobdux il-Alla. X'jiġri minn dawk li jridu jimxu fi triq differenti, x'jiġri minn dawk li ma jridux jgħaddu mit-triq id-dejqa li twassal għall-ħajja ta' dejjem, imma jridu jgħaddu mit-triq il-wiesa illi twassal għat-telfien, għad-distruzzjoni, għat-tieni mowta. U f'dan il-programm ser nitkellmu fuq dik it-triq, ser nitkellmu fuq dan il-passaġġ, fuq it-tieni triq li hija il-triq il-wiesa u li twassal għad-distruzzjoni. U naraw kif fl-ewwel seba' frus is-salmista jinkoraġġina biex imorru miegħu nfaħru l-mulej. Vers 8 il-salm jibdel it-tonalità, jibdel il-mod li bih qiegħed ikellimna u minflok ma qed nisma' issa jew miegħi biex nfaħru l-mulej, qed jagħmilna twissija serja. Qed jagħmilna twissija importanti ħafna, twissija biex mhux biss nikkonsidraw is-salvazzjoni tagħna, aħna qed ngħidu li Alla huwa l-blata tas-salvazzjoni tagħna u hekk hu. U għalhekk għandna nfaħruh. U fuq hekk għandna nikkonsidraw dak kollu li nagħmlu ngħidu u naħsbu. Imma ma ninsewx x'inhuma l-konsegwenzi jekk aħna noħorġu minn dik it-triq id-dejqa u naqsmu għal triq il-wiesa. Illa għaliex il-kelma tgħidilna li hemm konsegwenzi koroħ għal min jagħmel hekk. U naraw dina it-twissija twissina illi ser tiġi ġurnata fejn irridu nidhru quddiem Alla qed jirrabja, Alla qed jinkolla għalkemm Alla huwa paċenzjuż ħafna, jieħu ħafna paċenzja fit-tul bina u Alla ħares ma kienx hekk għax kieku ħafna minna ilna illi jintlifna huwa biss permezz li Alla jinkolla bil-mod idum ma jadab, idum ma jinkolla u għaldaqstant hawnhekk fejn ħafna joħorġu minn dik it-triq id-dejqa għax jaħsbu li speċi kollox issa happy go lucky u xejn mhu xejn. Imma mhux hekk għal Alla u se naraw. Se naraw f'dan is-salm x'ikun qed jiġri anke fis-sema meta aħna nkunu qed ngħixu l-ħajja tagħna. Ejja ħalli nibdew naraw versi 8 u 9 f'dan is-salm xi jgħidu għaliex ma ninsewx li fl-ewwel fil-programm ta' qabel dan għaddejna l-ewwel seba' frus. Issa ħnibdew minn vers 8 u 9. U vers 8 ta' Salm 95 jaqrek. La twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa, fid-deżert. Meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. U allura qed naraw issa hawnhekk f'daqqa waħda filli għandna s-sedina biex imorru nfaħru l-mulej fil-salmista qed jgħidilna isma' twebsux qalbkom, mela twebsux qalbkom tfisser ħafna affarijiet, pereżempju, l-ewwel ħaġa li nista' nara twebbis qalbek tfisser hija li jekk is-salmista qed jgħidilna biex imorru nsejħu l-mulej, infaħru l-mulej.
Jekk is-salmista qed jgħidilna biex imorru inqimu l-mulej. Ejja, ma nwebsux qalbna. Ejja nisimgħu din l-istedina u naċċettawha. Imma mhux hekk biss, min-naħa l-oħra qed idin nisma' twabsux qalbkom kontra l-mulej u fuq dan għandna programm ta' studju ieħor wara din is-sensiela, nassumi din is-sensiela ħadd tispiċċa f'dan il-programm, ma għandna studju wkoll wara dan fuq salmi ieħor interessanti. Imma qed naraw li nbidlet issa lura dik lajta biex infaħru l-mulej għal twissija serja għal dawk li ma jridux jimxu fit-triq illi għax waqalilna biex naddu minna, għax waqalilna għaddu mit-triq id-dejqa. U qed wissina biex ma nirrebellawx kontra Alla, ejja ma noħduwix kontra Alla bħal ma għamel il-poplu ludi fid-deżert, bħal ma għamel il-poplu ludi ġewwa Meriba u ġewwa Massa. Ftakru li dawn huma żewġ postijiet illi ma kellhomx dan l-isem qabel waslu fih. Żewġ postijiet illi semmihom hekk Mosè. Illa li semmihom Meriba, illa li semma ieħor Massa. Fil-fatt ir-risposta hija li l-kelma Meriba tfisser kwistjonijiet. Illa li nafu fl-istorja xtajt li f'dama il-post il-poplu ludi jaqla ħafna kwistjonijiet kontra Mosè, kontra Arun, nafu li kellha tinfetaħ l-artu tibla il-kora u l-bella kumpanija kellu miegħu jissekondaw ir-rabja tiegħu u peress li bdew jiġu u jaqraw il-kwistjonijiet Mosè semma dak il-post hekk Meriba li tfisser kwistjonijiet. Il-post ieħor, il-post Massa, il-kelma Massa tfisser prova għaliex għax il-poplu talla ma jaqaf qatt tipoġġi l-Alla għall-prova. Nisimgħu ħigerger kemm konna sew fl-Eġittu niklu d-dulli u l-laħam. X'għamel? Il-mulej tom il-manna mis-sema. Ħobs, speċi ta' ħobs li mawx jitjeb minnu żgur dan jiżel mis-sema, żgur li tajjeb kemm hu tajjeb id-dullieħ, tajjeb kemm hu tajjeb il-laħam ta' din l-art ma kienx tajjeb daqsin il-manna x'ġara wkoll garrew minn din il-manna. U naraw li Alla allura issa batilhom is-summien, ma ninsewx ukoll kemm garrew minħabba illi l-ilma dan ma ħareġ mill-blata. U allura again, Alla hawnhekk ħada kontrihom għax dan għall-poplu dejjem igor, dan għall-poplu dejjem ipoġġini għall-prova u għaldaqstant Mosè semma dak il-post Massa. U ħafna llum għadhom jagħmlu hekk u hija ħasra ħbib tiegħi għaliex ħafna għadhom qed iwebbsu qalbhom u ma jridux jisimgħu, ma jridux jissottomettu ruħhom taħt l-istruzzjonijiet tal-missier. Bħalma dejjem ngħid, il-kelma talla mhijiex għad-dinja sekolari, id-dinja talla, il-kelma talla hija miktuba għall-poplu talla. Huwa il-poplu talla li qed jirribella, huwa l-poplu talla li ma jridx jaf bismu. Huwa l-poplu talla li qed jissuppervjaw, qed jirrebellaw kontra Alla. Meta ngħid ma jridux jafu b'ismu ma jfissirx li ma jridux jafu Alla x'ismu, imma ma ninsawx tgħid l-iskrittura li fit-tieni ktieb tal-Kroniki kapitlu 7 vers 14 fejn jgħid jekk il-poplu tiegħi li fuq li bih jissejjaħ ismi, fuq jissejjaħ ismi li poplu li iġor l-isem ta' Alla u aħna nafu li suppost bħala Kristjani aħna nġorru l-isem ta' Alla. Tajjeb, imma huma l-istess Kristjani illi anke minn fuq il-pulpti tismagħhom jippritkaw jgħalmu lill-poplu talla illi llum m'għandniex taħt il-liġi, llum m'għandniex għalfejn nobdu l-istruzzjonijiet ta' Alla, m'għandniex għalfejn noqogħdu taħt il-kmandamenti meta qed jgħidulna li r-raba' kmandament m'għadux xogħol, f'kelma waħda qed jgħidulna li m'għandniex għalfejn noqogħdu taħt il-kmandamenti. Għaliex għax hekk tikser wieħed inti ksirthom kollha. Ma dan huwa tagħlim li xbajna nitkellmu fuqu, inna ngħidu ħafna min irid jisma' min għandu widnejh miftuħa ħalli jisma'. U għalhekk anke Pawlu jagħmel din it-twissija meta kien qed jikteb lill-Korintin. X'qalhom Pawlu lill-poplu ta' Korintu? Fl-ewwel ittra li kitbilhom, kapitlu 10 vers 11, ejja ħa naqrawha flimkien. L-ewwel ittra lill-Korintin, kapitlu 10
vers 11. Għalqas ma għandna nġarbu l-mulej, ġifiri għajja ma poġġuħx għal-prova bħal mamlu f'massa, tajjeb, għalqas għandna nġarbu l-mulej kif xi wħud minnhom ġarbuh u qerriwduhom is-slieb. Tinsewx li daw il-poplu anke wara li raw x'ġara lil Kora xorta baqgħu igorru minn ċerti affarijiet. Tant il-mulej fil-fatt għandna talim interessanti ħafna fuq għadi anke fuq mill-YouTube channel tagħna. Il-mulej kellu jneħħi deħnu fuq il-poplu ta' Iżrael. U poplu li kemm dan jivvjaġġa fid-deżert dejjem kellu protezzjoni tal-Alla. Ma ngidbux mis-srieb, ma ngidbux mill-iskorpjuni, mhux għax ma kienx hemm, imma għalx Alla kien qed jipproteġihom. Il-mulej li Alla naħħa il-protezzjoni tiegħu minn fuq il-poplu ta' Iżrael x'ġara? Attakkawhom is-srieb, attakkawhom l-iskorpjuni. Għaliex kif qed jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu ġarbu l-mulej, u qed jgħidilna tagħmlux bħalhom, tpoġġux l-Alla l-prova. Dina tot ħafna dak li għaddej minnu bħalissa. Ejja ma nilabbuwix tal-heroes u għax aħna Kristjani naħsbu li nistgħu immorru ħdej minnu fettat bil-Covid għax lilna ma taqbadniex. Ejja ma npoġġux l-Alla l-prova, ħbib tiegħi. Anqas ma tkom tgergru kif għamlu xi wħud minnhom u qerridhom il-qerried. Tara tidin nisma' tgorrux kontra l-affarijiet ta' Alla. Dak li għamel Alla huwa perfett. Aħna nafu li fil-bidu tal-kelma tiegħu minn veru bidu tal-Bibja fil-ktib tal-Ġenesi, fil-kreazzjoni, Alla ra li kollox kien perfett. Għaliex għandna ngorru kontra dak li Alla għamel daqstant tajjeb. Ejja naraw għaliex qed ingorru xi kemm xi ħaġa ħażina, mhux għax għamilha Alla, ma x'ġibniha aħna fuqna, għax għamilniha aħna. U r-riżultat ta' dak li aħna nkunu qed nagħmlu. Allora, ejja ma ngorrux kontra Alla, u ejja nippruvaw nirranġaw dak li qed nagħmlu aħna stess ħażin biex inġibu s-sitwazzjoni fuqna. Dan kollu 11 vers għax jgħidilna Pawlu, dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bitwiddiba għalina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. U Pawlu qed jgħidilna u qed jgħidilna nisma' ħodu ħsieb qed ngħixu fl-aħħar żminijiet. Jexua dal-waqt ġej, jista' jiġi issa, jista' jiġi għada, jista' jiġi sena oħra, jista' jiġi 20 sena oħra, imma ma ninsawx bibtiegħi li l-mument li aħna nagħlqu għajnejna li jista' jkun kull sekonda fil-ħajja tagħna, l-mument li aħna nagħlqu għajnejna għalina ser nidru quddiem Jexua l-ġudizzju. U għalhekk Pawlu qed jgħidilna nisma' dawn l-affarijiet ġraw, mhux biex jinkitbu bħala storja ġo ktieb ta' dawn l-affarijiet ġraw bħala eżempju għalina biex noħdu ħsieb nitalmu u naraw illi ma nagħmlux bħalma għamlu daw in-nies. U nafu x'inhuma l-konsegwenzi tar-rebellioni tagħhom. Hemm miktub fl-istejjel kif kollha ġew meqruda minħabba dak li kienu qed jagħmlu ħażin. U xorta ħafna jażlu li jagħmlu hekk. Issa il-fatt li qed toħodha kontra Alla, għax ma qed tgħid li s-sibt illum m'għadux qaddisi, dispeċini ngħid Kristjan kemm inti Kristjan, qed toħodha kontra Alla. Jekk inti tgħid li llum m'għandniex għalfejn niċċelebraw is-seba' festi qaddisa tal-mulej, qaddisa. Bħalma ngħidu ħafna jgħidu għax jiena qaddis, ġifieri maqtuh is-separat għal Alla, anki s-seba' festi tiegħu huma maqtuha is-separati għalih. Għalhekk għandna niċċelebrawhom ara l-festi l-oħra li ħolqot il-Knisja Kattolika u li pereżempju il-Knisja Evanġelika u Protestanta tiffolowja. Dak ma minnhomx Alla dak il-festi, mela sewwa. Inżommu l-festi tal-bniedem, imma nwalbu l-festi tal-Alla. Iva, hawnhekk qegħdin noħduha kontra Alla, qed impoġġu l-Alla għal prova. Iva, ħafna hekk qed jagħmlu ħbib tiegħi illum kontra dak li Pawlu stess kitbilna. U ma jfissirx li mhux qed jiġrilek xejn bħalissa m'intix ser jiġrilek wara. Ejja noqogħdu attenti għax il-mument li nidhru quddiem l-imħallef ġust. Quddiem l-imħallef ġust ma bna l-ebda skuża, ma tistax tgħidlu ma kontx naf. Għax l-imħallef ġust se jġiblek il-provi ta' kemm smajt, ta' kemm suppas rajt il-Bibja tiegħek, għax ħafna għandhom il-Bibja, ma kollha jaqrawha, kollha jistudjawha, le, u hawnhekk kull iżball.
nafu li anke minkejja il-mirakli li ra il-poplu Ludi għamel dak li għamel, ma mhux il-poplu Ludi biss. Ma nistgħux pereżempju il-Faraoni ħbib tiegħi ta'. Il-Faraoni li ra il-kastigi kollha fuq l-Eġittu ġej mingħand Alla u xorta baqa' iwabbes qalbu kontra Alla. Sakemm anke mietlu l-liben il-kbir tiegħu u ħafna jaħsbu li hawnhekk imbagħad fejn ċeda il-Faraon. Jiddispeċini ngħidilkom le hawnhekk ma ċedix il-Faraon. ċeda l-mument li xwara li mietlu t-tifel il-kbir l-Mosa għallu għabat il-nistieq u tlaq l-barra b'kemm timxi ma nafu li anke wara ftit xorta reġa' mar għalihom. Allura x'qed naraw? Qed naraw li nies li anke meta qed jesperjenzaw il-kastigi minn Alla xorta rridu jwebsu qalbhom kontra Alla. U dana jgħod ħafna anki għal dak li għaddejjem minnu llum f'dina il-pandemija tal-COVID-19. Fl-opinjoni tiegħi Alla jew qed jikkastiga d-dinja jew qed iwiddeb id-dinja. Ħares li għamil li ma naħa trid. Jiena nemmen li ġejja mingħand Alla jew għall-inqas Alla qed jużaha jew biex jikkastiga d-dinja jew inkella biex iwiddeb id-dinja. Imma xorta qed naraw ħafna illi ma jridux jisimgħu. Xorta ma jridux jafu b'dak li l-kelma tal-Alla qed tgħid. U nerġa' ngħid dan il-messaġġ huwa għal dawk li jgħidu li jemmnu għal kredenti, mhux għal dawk li ma jemmnux. Dawk li ma jemmnux, ma jemmnux, mitlu qina rrieħhom. Ħallihom ħajamlu li jridu. Ma Alla dejjem qal għal poplu tiegħi. Dejjem hekk kienet il-kelma ta' Alla. U qed naraw għalhekk f'dana issa qed jgħid nisma' tikkonsidrawx biss is-salvazzjoni, imma ikkonsidraw ukoll it-telfien, id-destruzzjoni, x'jiġri jekk inti ħadd tmut waqt li inti għaddej mit-triq il-wiesa u mhux mit-triq id-dejqa. Pereżempju għaddej minn dak kollu li għaddejjin u ma niddejjaqx ngħid jiena bżajt letteralment bżajt naqra il-gazzetti Ingliżi jikkwotaw gazzetti Arġentini fejn daw jgħidu li Alla miet. U jiena kif rajt it-titlu Alla miet fuq il-gazzetta Ingliża tħanara dal-artiklu ħanara x'qed jgħidu. U prattikament l-artiklu kien fuq Diego Maradona. Għax miet Diego Maradona għall-Arġentina miet Alla. U dan huwa dak li Alla dejjem għalilna biex ma nagħmlux. Ejja ħalli nqimu lil Alla li huwa l-kreatur u mhux il-kreazzjoni tiegħu. Jekk intom bħalli rajtu l-aħbarijiet ta' x'għamel dan il-poplu waqt il-funeral, titkexkex, tibża. Imma dawn ma jafux li hemm ġudizzju. Dawn ma jafux li jridu jgħalqu għajnehom u jidhru quddiem Alla. Imma nerġa' ngħid forsi dawn in-nies ma jafux il-Alla. Imma hemm ħafna li jafu lill-Alla u jagħmlu l-istess bħalhom b'mod differenti. Imma xorta qed iġibu Allat qed jadoraw Allat oħra. U qed naraw li ħafna allura qed jagħmlu dan madwarna illum affarijiet li qed jiġru llum affarijiet li nħallsu lehom u naraw il-kredenti jagħmluhom. U din hija xi ħaġa tal-biża'. Isu ħafna bħal dawn jinsew li ħajjitna qed tiġi miktuba fis-sema ħbib tiegħi. Ħajjitna qed tiġi irrekordjata fis-sema. Kull kelma li ngħidu, kull ħsieb li naħsbu, kull pass li nagħmlu, Alla jafu u qed jiġi irrekordjat. Jekk intom għandkom xi dubju minn dan, jekk intom ma temnunix, ejjew miegħi fit-tib tar-Revelazzjoni. Tib tar-Revelazzjoni kapitlu 21 vers 12, araw x'jara. U rajt il-mejtin kbar u żgħar quddiem it-tron. U nfetħu l-kotba. Infetaħ ukoll ktieb ieħor, dak tal-ħajja. Imbagħad il-mejtin sar ħaq minnhom fuq l-għamejl tagħhom. Skont ma kienu imniżla fil-kotba. Mela qed naraw bib tiegħi illi hemm kotba li qed jinkitbu fuq ħajjitna. Kull wieħed waħda minna x'nagħmlu. Il-mument li ħanidru quddiem Alla ħinfetħu dan il-kotba u nerġa' ngħid m'għandniex skużi. M'għandniex skużi. Dalwaqt ser jasal żmien fejn Alla ħejt isma' iddejjaqt issa mhux se nistaportikom aktar issa daqshekk. Bħalma ġara fid-deżert Alla se jerġa' jagħmel
l-istess dan il-poplu li għaddej bħalissa minn din id-dinja. Qed nitkellmu fuq nies li Alla ħajt isma' għażistuni dejja tgħixu ħajja firħa moħħkom fikom infuskom. Nies li flok qed taduraw lili qed taduraw il-kreazzjoni, ħafna jaduraw ħafna affarijiet. Inti biex tadura mhux bil-fors tadura statwa, għax ħafna Kristjani jattakkaw mhux statwi u mhux statwi. Mhux biss idolu ma jfissirx biss statwa imnaqxa. Araw Pawlu xi jgħid, l-istess l-Apostlu Pawlu fl-ittra lir-Rumani kapitlu 1 vers 25 fejn jgħid il-verità tal-Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħu l-qima tagħhom lill-ħlejjaq flok ma tawhom lill-ħallien. Nerġa' ngħid li tadura idolu mhijiex sempliċement ġbija imnaqxa ġolinjam miksija bid-deheb u l-fidda. Li tadura ġbija jistgħu jkunu nies li jservu il-flus, nies li moħħhom fil-poter, nies li jaduraw is-sess, nies li moħħhom fihom infushom u mhux moħħhom falla li ħalaq kollox, dak jinsewħ għal skopijiet tagħhom. Provaw jibdlu triq talla. ħafna jippruvaw jibdlu it-triq talla. Għalax qal vers 9. Qed inkompli naqra issa minn Salm 95 vers 9. Meta ġarbuni u ttantawni mis-sirrijietkom. Ġarbuni u ttantawni mis-sirrijietkom hawnhekk qed jirreferi wieħed mill-argumenti li kien hemm fid-deżert kien kontra Mose u kontra Arun. Daw bdew jgħidu Kora u l-bella kumpanija għallu sma' da Mose u Aron biss kapuċi jmexxu, aħna mhux bħalhom nistgħu nkunu mexxejja ta' poplu, mhux bħal Aron nistgħu nkunu mexxejja spiritwali ta' poplu. X'kienu qed jippruvaw jagħmlu daw? Kienu qed jippruvaw ibidlu il-pjan ta' Alla. Il-pjan ta' Alla kien li Mose imexxi l-poplu. Il-pjan ta' Alla kien li Aron ikun il-mexxej spiritwali ta' Iżrael. Imma daw rridu jbidlu dak il-pjan. Bħalma għedna u għollu kontra l-manna li hija l-ħobs nizla mis-sema. ħafna illum joħduha kontra dak il-ħobs tas-sema. Min hu l-ħobs tas-sema? Mhux Jexua. Imma ħafna li jissejħu Kristjani ma jridux joqogħdu taħt Jexua. Jgħidu għax illum m'għadniex taħt il-liġi, il-liġi ma tixdod, Kristu waqqa liġi, mu veru xejn. Meta jaqblu dal-argumenti daw in-nies, jkunu qed inżidu u jnaqsu minn dak li hemm miktub fl-Iskrittura. U allura jkunu qed jagħmlu xi ħaġa li Alla qal noqogħdu attenti li ma tagħmlux, li żżidu u tnaqsu minn dak li hemm miktub. U ħafna huma dawk li meta jaraw f'xemm jiġri f'ħajjithom ma jaċċettawx il-pjan ta' Alla u għaldaqstant jinsaw l-isma taħt kull ċirkostanza f'kull sitwazzjoni inti għaddej minn xiex inti għaddej Alla qiegħed miegħek. Alla qiegħed magħna qudiemna warajna ma' ġembna, ħafna dana jinsawh. U l-moment li tiġi s-sitwazzjoni ninsew il-Alla veru u naraw il-min sanatu qima u naduraw biex forsi noħorġu minn din is-sitwazzjoni. Problema f'dan is-salm bħal kull messaġġ ieħor fil-Bibja nerġa' ngħidha huwa li dan il-messaġġ huwa għal poplu ta' Alla. Għalija u għalik li qed tisma' dan il-programm. U kif nistgħu naslu għal din il-konklużjoni? Kif nistgħu naslu li dan is-salm qed jitkellem għal poplu ta' Alla? U hawnhekk nidħlu versi 10 u 11 fejn jaqraw hekk għal vers 10 u 11 ħajtuna ir-risposta kif nafu li dan għall-poplu ta' Alla. Vers 10. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jiena qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Mela x'qed jgħid Alla qed jgħid isma' għal 40 sena domt nismel dan in-nisel. X'niselu da? Dan huwa il-poplu ta' Alla, il-poplu li Alla ħareġ mill-Eġittu. Wieħed li jkun missierhom ma ninsewx ta' li Alla fuq Mount Sinai meta ta' l-kmandamenti, mhux sempliċement tal-kmandamenti, meta Alla ta' it-Torah lill-poplu ta' Iżrael,
it-Tora hija il-ketuba, ġifieri hija il-kitba ta' żwieġ. Alla tal-kitba ta' żwieġ lill-poplu tiegħu, il-poplu tiegħu qal iva dak li qed jgħidilna għalhekk nagħmlu tella wase qallu iva l-poplu tiegħek għalhekk iva hekk se jagħmel dak li qed tgħid inti. Qabeż Alla qallu isma' minni mur inżel isfel għax diġà qed ibidluni ma' oġol tad-deb. Stess bħalma jagħmlu ħafna illum. Imma kif nafu allura nafu li Alla ta' il-kitba ta' żwieġ lill-poplu tiegħu, il-poplu Iżraelit. Għalhekk nafu li dan is-san huwa twissija huwa sejħa għall-poplu tiegħu biex jiġi jfaħħru u jqimu. Għax ħafna drabi l-poplu tal-Alla jinsa jfaħħar u jqim mill-Alla. U min-naħa l-oħra huwa twissija għall-poplu tiegħu sabiex ma joqgħod attent kif jimxi, joqgħod attent mill-liema triq jgħaddi. U għal-daqstant qed naraw s-Salm 95 jikkonkludi billi jfakkarna kif kienu spiċċaw l-affarijiet għal dik il-ġenerazzjoni fid-deżert. Hekk jispiċċa dan is-Salm. Illi Alla qed jgħid isma' ma jidħlux fil-misraħ tiegħi. Indunajtu b'xi ħaġa f'dan is-Salm. Qed nindunaw kif Alla kif dan is-Salm beda billi Alla jgħidilna biex imorru faħruh inqimuh u spiċċa billi għalilna isma' il-kollha tal-Alla hija ġusta, hija kollha ġusta. ħaqna ngħaddu minn dik il-kollha jekk aħna mhux ħanisimgħu minn dak li Alla qed jgħidilna. U għaldaqstant naraw li l-ġenerazzjonijiet ma ninsewx li dan il-poplu fid-deżert kien wasal biex jidħol fl-art imwiegħda. Ma kienx il-bogħod mill-art imwiegħda, mill-wegħda ta' Alla, imma Alla qallu ma tidħolx fil-misraħ tiegħi. Ejja noqogħdu attenti ħbieb li ma jiġrilniex l-istess. Ejja noqogħdu attenti ta' mhux għax aħna Kristjani naħsbu li aħna salvati għax nissejħu Kristjani u mbagħad meta ngħaddu għall-ħajja l-oħra nirrealizzaw li isma' maħniex daħlin fil-paċi ta' Alla, x'għamilna ħażin, imma mbagħad se jkun tard wisq. Fl-opinjoni tiegħi huwa naqa' mod stramp kif jispiċċa dan is-Salm jispiċċa ma jispiċċax fuq nota trionfali, ma jispiċċa fuq nota ta' tensjoni. Nota ta' tensjoni permezz li tista' tintilef il-wegħda li Alla qiegħed jagħmel magħna. U ma ninsewx li dawn in-nies li tilfu l-wegħda li jidħlu fl-art imwiegħda kienu l-istess nies li meta infetaħ il-baħar u werqu l-Eġizzjani u l-poplu ta' Iżrael ħareġ min-naħa l-oħra tal-Baħar l-Aħmar rebbieħ, kienu l-istess nies li ħarġu ma' Mosè ikantaw biex ifaħru l-Alla bil-kant tagħhom għana ta' tifħir. Kif qalilna biex nagħmlu s-salmista fil-bidu tal-programm fl-aħħar mill-aħħar. Imma hija ma ninsewx illi daw kienu l-istess nies li kienu qed ifaħru l-mulej wara li ħelnisom mill-poplu Eġizzjan, mill-armata Eġizzjana, huma l-istess nies li kellna tinfetaħ l-art u tiblaħħom. Huma l-istess nies li kellhom jiġu s-sriep u l-iskorpjuni jikdmuhom. Huma l-istess nies li Alla qallhom isma' intom ma tidħlux fil-misraħ tiegħi, intom ma tarawx l-art imwiegħda, intom ma tidħlux ġewwa Iżrael. U dan huwa dak li ħafna jista' jkun qed jagħmlu llum. Għalhekk is-salmista beda billi qal nisma' ejja ħammorru faħru mulej u nagħmlu kant ta' tifħir. Huwa tajjeb li nkantaw, huwa tajjeb li nkantaw in-nid ta' tifħir, huwa tajjeb li nkantaw salmi u kanzunetti spiritwali. Imma noqogħdu attenti ħbieb illi dak li qed inkantaw qiegħed joħroġ minn qalbna u mhux minn fomna. Huwa sabiħ li nkantaw il-mużika u l-kant huwa xi ħaġa li Alla ħalaq sabiex il-bniedem ikun jista' anke jikkalma lil nnifsu. Ikun jista' anke jirċievi mingħand il-mulej għaliex meta inti qed tkanta salm spiritwali, inti qed tibni lilek innifsek, inti qed tfakkar lilek innifsek anke fi-skritturi li qegħdin f'dik il-melodija li inti qiegħed tkanta. U dan huwa kollu tajjeb biex jgħin lill-poplu tagħna jikber spiritwalment.
Ma noqogħdu attenti li ma jiġrilniex bħala ma ġralhom daw in-nies. Illi once li qegħdin fiċ-ċerċ inkantaw, u mbagħad kif noħorġu miċ-ċerċ nibdu ngħidu fuq dik, fuq dak u fuq l-ieħor u jinnaf niġġieldu fuq il-politika u ħafna affarijiet minn daw. Affarijiet li Alla ma jridniex nagħmlu. U allura nistgħu nitilfu ċ-ċans illi ngħaddu fil-mistrieħ tiegħu. Jista' jkolli b'dak li qed ngħidu, b'dak li qed nagħmlu, b'dak li qed naħsbu nkunu qed noħorġu minn dik it-triq id-dejqa u nidħlu għat-triq l-oħra. Din hija xi ħaġa illi anke tkellem fuqha Pawlu, ma ninsawx għalilna il-vers twebsux qalbkom. Jekk illum tissimgħu leħen il-mulej, twebsux qalbkom. Xi ġifieri jekk illum nisma' leħen il-mulej? Jiena nemmen illi huma ħafna dak il-Kristjani illi Alla qed isejħilhom. Alla qed ipoġġilhom il-liġi tiegħu ġo qalbhom. Alla qed ipoġġilhom it-Torah ġo qalbhom. Twebsux qalbkom ħabib tiegħi. Ejja ma naqgħux ngħidu le lil Alla, ejja ma naqgħux ngħidu dik ma tixtot, dik hija xogħol waqqaħħa. Twebsux qalbkom jekk qed ikellimkom il-mulej. Messaġġ illi nixtieq verament minn qalbi li jasal fil-widnejt dawk li jkunu qed jisimgħuni. Araw xejn l-Apostlu Pawlu fl-Ittra lil-Lut. L-Ittra lil-Lut kapitlu 3 versi 12 sa 14 jaqraw hekk. L-aħwa araw li l-ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla ħaj. Noqogħdu attenti ħbib tiegħi għax jekk Alla qed ipoġġilna kelma ġo qalbna u aħna nwebsu qalbna u ma naċċettawx dik il-kelma qed impoġġu lilna stess pożizzjoni fejn qed ninfirdu minn Alla. Aħna qed immorru il-bogħod minn Alla. Din hija l-istess twissija li għamel David f'dak is-salm. Twebsux qalbkom. Jekk inti ħatwebbes qalbek ser tintilef, jekk inti se twebbes qalbek ħadd infired minn ma Alla ħatmur il-bogħod. U l-mument li inti tmur il-bogħod mingħand Alla se jagħmel mitriq id-dejqa qsam ta' triq il-wiesa. Huwa f'dak il-mument li jistgħu jiġu srieb u l-iskorpjuni u jikdmu f'saqajk. Spiritualment ġifieri ma jħallukx timxi dik il-mixja spiritwali. U iktar inqas ma timxi l-mixja spiritwali iktar ser titbiegħed il-bogħod minn Alla. Dak li qed jgħidilna Pawlu. Araw li fl-ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla il-ħaj. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kuljum sakemm inkunu nistgħu ngħidu illum. Għalhekk qedtilkom għodu attenti ħbib tiegħi għax dana ħadd m'għandu garanzija kemm se jgħix u illum jista' jkun dak il-nhar illi nagħlqu għajnejna. Mela sakemm għatanna ċans ejja ħanduru minn dik it-triq il-wiesa u nidħlu fi triq id-dejqa. Ejja ħalli verament nimxu wara Alla, ma ninsawx xedna fl-ewwel programm it-triq id-dejqa biex tgħaddi minnha trid id-dawl. U id-dawl hija l-liġi tal-Alla, hija l-istruzzjonijiet tal-Alla, hija t-Torah tal-Alla. Mingħajrha ma tistax timxi dik it-triq. Mingħajrik li inti qiegħed fiha imma ma tkunx. Hemm ħafna skritturi tax nistgħu nsemmu, imma ħansemmuhom fi programmi oħrajn. Mhijiex l-uniku skrittura Salm 119. Jekk intom taqrawh bħalma diġà qedtilkom fl-ewwel programm, morru qarawh imqar kapitlu fil-ġimgħa meditaw fuqu, m'hemmx vers li ma jsemmix il-liġi tal-Alla, l-istruzzjonijiet tal-Alla, l-praċetti tal-Alla, it-Torah tal-Alla, il-kmandamenti tal-Alla. M'hemmx vers li ma jsemmihomx dawn. Ejja ma nbidlux u nżidu u nnaqsu issa minn dan is-sal biex inġibuh tajjeb għalina biex joġob lilna, biex nkunu nistgħu nixu kif irridu aħna. Ejja nkomplu. Għax aħna għandna sem fi Kristu. Anzi ħankomplu vers 13. Imma għamlu l-qalb il-xulxin kuljum sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu llum biex ħadd minnkom ma jiġġarraf mid-dnub u jwebbes qalbu. Il-moment li inti tagħmel dnub tibda twebbes qalbek. Dak li qed jgħidha l-Apostlu Pawlu, issa dnub
ħafna jaħsbu li d-nub għax tidaj li huwa d-nub. Għax mandament la tidajx, la tisrax, la teċ l-imbiħor, la tixtieq affarijiet tal-oħrajn. Daw kollha meta inti tagħmelhom tkun qed tagħmel dnub. Imma ma ninsawx li anke l-ewwel erba'. Jekk tikserhom tkun qed tagħmel dnub jekk għandek aktar minn Alla wieħed, inti qed tagħmel dnub. Jekk inti qed tadura idoli, mhux qed tadura lil Alla tiegħek, qed tagħti l-glorja tiegħek il xi ħadd ieħor jew il xi ħadd ġoħra, apparti l-Alla inti qiegħed tagħmel dnub. Jekk inti qed tgħid li inti Kristjan iġġor l-isem Alla fuqek, imma ma tagħmilx dak li qed jgħid Alla inti qed tagħmel dnub, issemmix l-isem Alla fil-batal dak li jfisser. Tgħidx li inti Kristjan imma mbagħad ma tagħmilx dak li tgħidlek il-kelma Alla. X'jiġifieri Martin? Niġu rebak mandament. Jekk tikser ir-rebak mandament inti qed tagħmel dnub bħalma tagħmel dnub jekk tikser id-disa l-oħra. Jekk inti ma żżommx is-sibt qaddis qed tagħmel dnub. U għaldaqstant jekk inti waħed minn dawk il-Kristjani li ma żżommx is-sibt qaddis għax tgħid illum ma qalniex għalfejn nżommu għax Kristu qal liġi, inti waħed minn dawk illi Alla qed jgħid isma' inti qed issemmi l-isem Alla fil-batal. Inti qed tgħid li inti Kristjan, inti qed tgħid li inti iben Alla, inti qed tgħid li inti taħdem għal Alla fl-għalqa ta' Alla mentri fil-fatt inti qed taħdem f'għalqa differenti fi triq il-wiesa waqqas tafna li qed taħdemha fi triq id-dejqa. Għax aħna għandna sem fi Kristu jekk inżommu sħiħa sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. F'kelma waħda Pawla qed jgħid isma' il-mument li aħna issa għandna il-verità f'idejna kollha nintlow bil-feħ, kollha nintlow fidi li ma bħala jkollna tama qawwija l-mument li aħna niskopru li Jaxua u nsiru Kristjani. Imma nkomplu nitalmu. X'irdu nagħmlu issa li sirna Kristjani? Timxi wara l-kelma Alla. U titteqpa żomm sħiħ sal-aħħar. Mhux imbagħad issib xi ħadd jgħidlek le Kristu qal liġi u temmen x'qed jgħidlek dak. Għalhekk nidilkom jistudjaw, għalhekk Pawlu l Timotju qallu studja biex meta nidru qudiem Alla ma jgħidilniex da kif ħallejtu l-min jitħabbikom. Ħafna se jgħidulhom hekk il-missier, kif ħallejtu l-min jitħabbikom? X'jiġifieri s-sibt m'għadux qaddis? Alla qazzu mill-kreazzjoni. L-ewwel ħaġa li Alla bienek u qaddes kien il-jum qaddis tas-sibt. L-ewwel ħaġa li Alla qaddes, l-ewwel ħaġa li Alla issepara għalih mill-kreazzjoni kollha huwa l-jum tas-sibt. U ssib illum Kristjana li jġorru l-isem Alla u jgħidulek isma' dak m'għadux jgħod Kristu qal liġi il-festi m'għadhomx jgħoddu, issa m'għadniex inżommuhom għax żammhom Kristu. U ħafna qed iġorru l-isem Alla fil-batal mingħajr ma jafu. Ħbib tiegħi il-kol kemm aħna n-nażla x'nagħmlu. Ma ninsewx x'kien is-suġġett ta' dan is-salm. Hemm żewġ toroq. Hemm it-triq id-dejqa u hemm it-triq il-wiesa. L-għażla hija fidejk. Liema ħadd tagħżel. Jiena nispera li tagħżel dik it-triq id-dejqa, nispera li narakom fil-mixja jiena għaddej minn din it-triq, nispera li nara lilkom għaddejjin miegħi, nispera li flimkien ngħaddu minn dak it-triq id-dejqa li għalilna biex ngħaddu minnu Jaxua. Sakemm narakom fi programm ieħor bħalma dejjem nidilkom ħbib tiegħi. Qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.